s-sensila Ari bil-Malti, Radio 101 jiprezenta Fjuri li ma jinxfux. Tifkiriet bejn l-1955 u l-1990 ta' Oliver Friggieri. Dan il-programm ediġi mġib li l-kom bil-permes gentili tal-Klub Kodba Maltin. Ari Manuel Kauki. L-Università fil-Baħar Politiku kienet polemika bejn gvern u università. Iżda malajt bidlet ukoll fi gwerra bejn il-gvern, Laburista u l-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Mil-11 ta' April tal-1977, il-Pien kien beda jitmexa minn Edifene Kadabi. Dan kene fisser li min tof laqwa tijaw kallu ma meċċej fil-bidu tijaw ba poċ li der li kien jgħat jikber minn jum għan liħor. Ma keneċ sempliċi telwi ma l-Università. Forsi għalix l-Università ma kellix tmeċċija l-esatat laħħa ma s-saxħa politika. O forsi għalix l-istess membri tal università ma kienuċħħli xlif maltinu koll Iġviri l uliet tal-istess sistema tradizjonali tal-partiti. Konna aħna u kol nazjonalisti u laboristi, anke jekk minn tof kien għalina li il-laboristi fostna kien uftid li xejn. It-terwim li seħ fil-parlament, fil-gazzetti u fu fuq xandir, spiċċa biex kompla ipinġi l-istituzzjoni ftal qroq bħala xitorri tal-avorju maqtuħ mil-bqija tal-pajis. Il-fat sempliċi u li Malta iċkejk nawis biex ikun għan torri bħal dan. Il-professur Edwin Borch Kostanzi, il-rettur, lan asma ma xie persuna li tħob titħol malajr fil baharm għalleb tal-politika. Ma kienxie xie il-propaganda u kien jamil dmiru breqqa u fil-kwiet. Arkitet u matematiku bħal mintov graduat ta' Oxford bħal mintov Borċ Kostanzi ma kienx bħal mintov fil-karattru u fil ħeġġa għat-tibdil. Fl-istess ħin rridu nammettu li ebda riforma ma tistassir f'Malta jekk mhux għalix irriduwa il-politiċi. x t tame l-Universita għahida. Lan qasbis ba kienet f'għada li tiftaħar bil-kontribut enormi li taħt matul s-sekli ħafna mis akademiku jibqa' dejjem moħħbi jew marruf biss l ftit. Ekki id-dinja akademika kullimkien, u forsi hekk għandha tkun, waqt li minn dan il-ġid għandu naturalment jibbenefika kulħadd. Sa' sebajnijiet Malta kella Università Tradizzjonali Zajra b'iftit ftit fakultajiet li l ewlenin fostom kienu il liġi il mediċina u l-arkitettura. Jekk l-Università ma kienet tat xejn lil pajjiż u dinibis premessa ipotetika, impossibbli anki banali, żgur li kienet tat l-edukazzjoni lill-istess membri tal-Parlament li bosta minnom kienu avokati, notara, tobba operiti. Minna ħarġu uħut mill-laħjar kittiba li bnew il-letteratura maltija. ħarġu bosta assesin li taw pastorali -kulturali u kulturali mill-akbar. ħarġu professjonisti li nxaxtu fuq oqsma ta' studji uħrajn. Jekk Malta kalla kultura li it-tajji, u mux bis rċivieta brasa baxxuta mill-ħakkema u taħħa, din il-kultura fil-bicċa l-kbira taħħa inbniet Min ulit l-Università. L-Università u l-Knisja ħolqu l-Malta. Madankollu din l-istess Università mandunax li l-pajis kien diħel fi zminijiet ġodda. Lan azundunat li l-bżonijiet fil-qasam ta' xol kienu tbidlu. Kien hemm il ta' kompetenzi ġodda u l-Università ma kienx qiegħda tofrihom din id-darba u kolm mill-lider il-bidla seta tessaħ bis bliġi imqanqla minn dibattitu politiku sħun. l università baqat passiva fuq innaħa ta' min e jara u jisma. Baqat maħadiċ posta fl-arena tal-argumenti u tal-proposti. Bħal drabi oħra, il-protagonisti kellom ikunu nis li vżożitom għadu fuq l-istess bankijiet tal-istudju. Min boffa sa mintov, minn mintov sa borċ min minn mintov sa borċ kostanzi u mbat sa edifene kadami u karmenu mifsud bonniċi. Din kienet kolla kemi diskussjoni sħuna bejn irġiel li xi darba kienu studenti fl-istess università. all inqas minajr l-Università Malta ma kienx ikollha l-istorja politika li kella. Kien jafu dan kollu mintof kien jafu u bħassoltu olla il-prezz tal arkant kem seta. L-ambjent universitarju fl-1977. Min madwar nofs snin sabajn fil università beda jiseħ fenomenu iħor. Bdew jizdidu l-għallima Maltin u bdew jonsu il-barranin. Bdid tela ġenerazzjoni ta' professuri imwilda wara l-gwerra u li jiexu fi żmien l-indipendenza. Ma kienux il-klassi dominanti fl università izda kienu il-ħna ġodda u friski li kellhom l-ambizzjonijiet tagħhom fil-qasam tar-riċerka. Iżda issa anke r riċerka il l-qofol ta' kull università li mhix biss skola sekondarja olja jew sofistikata kienet se di minn żmien ta' krizi. Beda ħafna diskors kontra ir-riċerka. U propju wissa meta bdew jitqedu is-sisin sodi għal studji xjentifiċi dwar oqsma fundamentali tal-identità Maltija bħal muma l-arkeoloġija, l-istorja, il-lingwa, il-letteratura, il-folklor, l-ekonografija, l-ekonomija, s soċjoloġija Issa kollox kellu jibda jiddependi minn proġett politiku. Kiena tada kien bdiet is-sena akademika tal-1977 u kien aktar Novembru. Kont kemm wasalt ferħan ferħan minn perjodu ta' riċerka li għamilt b'konsultazzjoni ma' tliet professur Italjani tal-letteratura Giuseppe Bilanović, Claudio Scarpati u Francesco Mattesini fl-Università Kattolika ta' Milan. Kont iħat norqom um unar bellaħar rqaqa ta' teżi tijaj għal PhD bit-tema la kultura italjana del romanticizmu e la poezija maltese. U it-tutur tijaj il-professur Franco Lanza kien jħor tal università Katolika. Għamil żmien konsulta kodba u testi li ma sebċ f'Malta U stajtu koll edab uħrajn tal-provinċja Lombarda kolla. F'dak iż minn Milan għamilt l ewwel kuntatti tiegħi mad-dar editriċi Leo S. Olski ta' Firenze biex imbagħad ippubblikajt it-teżi għall la kultura italjana in dun karm blisem twil twil l l-editur, La cultura italiana a Malta storia e influenza letteraria e stilistica attraverso l'opera di Duncar, talelf 1978 Samia Tminia Usabain. Contebdetenamel lo contatti ma editori ta rivisti accademici italiani o madiarohra tal pubblicazioni, pal Il Veltro ta Roma o Loffredo ta Napoli. ħassejt nitħalt fir realtà sabiħa u eżemplari ta' letteratura kbira u għanja ta' pajis li l-kultura joħoda bis serjeta Min Milan u um mill kontatti l-oħra ħadd mastajt ġejt stajt, ura lura b'entużjażmu kbir. Meta wasalt lura Malta għadħul ta' sena akademika tal-1977, sibt li fil-polemika għalilla dwar l-Università l-oqsma li kienu edin jissemmew l-aktar bħala inutli li kienu il-teologija, il-filosofija u l-letteratura. Possibli? L-ewel wahda inħob nistudja wahdi u n-isa bħala l isforz tal-bnidem biex jifem il-misteru u li t l oħra kienu il ofol tal-kompetenza akademika lil l ma kont jgħat nibni issa rajtu eħat jiġġarraf jikrolla b'kapriċ politiku iħor. Fl-1977 ftit wara li tħaltna fl-Universita l-irwifen kienu kolla fuqa. Il-letteratura u l-filosofija kienu edin jaqilaw l-akbar attakki. Ma stajt nifem xejn, jew kont eħat nifem iżejjet. Lil-Mintov minn barra bnida me kwalifikat akademikament, arraftu minn zmin qabel bl-artikli tiegħi f'din night fejn kien jikwota poeta wara ieħor biex isaħħaħ kliemu. Kelli kollezzjoni ta' ħafna mill-ħarġiet ta' The Night fil-librerija tiegħi. Mintov kien jider li jħobb bil-qari immissa x'kien ġara. L-intellettwali tal-bieraħ kien sar il-politiku tal-lum jewek kienet titlo bis situazzjoni Forsi minn barra kien qed jitħaddet mod strateġikament waqt li minn ġewwa baqal bniedem kolt li kien dejjem? Kienet reċċta għal plateja la Maltija jew kienet rivoluzzjoni kulturali sħiħa. fil kuraturi tal-Università ma raħlif nis skantati imħazbin li donnom marridu xiemnu li dik ma kienit ħolma imma rejalta ċerti barranin kienu diġa b'dew jaxbu biex jitilqu minn Malta. Kienu jafu diġa il-lezzjoni arsa ta' pajjiżi oħrajn. Mintov rritikellimna f'Kastilja l impressjoni u ta' xewħut min sħabi kienet li l-Università kienet setizzarma jew tkompli t-iċkien. Xorta b'ajt naħseb li kollox ma kollox Mintov kellu intenzjoni tajba fl-iskop ideali tijaw. u forsi ma kienxem motiħor kif setat issir reforma bxie eccezzjoni zajra, l-Universita zammet il-vot ta' s-silenzju uffiċjali u jekk kellu jisir diskors, dan kellu jkun individuali, R responsabilta u mertu ta' min jamlu, jew aħjar ġebla mxħu ta' minnu nifsu fuq saħeħ. Novembru 1977, il-polemika li l-Università għall-ewel darba kienet fuq fom kolħat. Iżmin żmien kien għaddej, ħadd minna ma kien jaf x'inhu jiġri u tof xeba jistenna. X'kien qiegħed jistenna? Xi bidla mill-università stess? Għalhekk bata lina biex ikellimna lilna l l-staff akademiku. L-aħbar waslet fil stess. Il-lejla fis-seba' għannan Kastilja il-Prim Ministru irrid Il-kelma ġrid malajr minnaħa naħa għall-oħra f'tal-qroq. Uħut minna d-deċidaw li kien jaqbel li sir laqa malajr malajr bejnietna l staff bħala tħijija. il tajna f'kamra f'naħa ta' xċenza ftal roq wara nofsenar u kolħat għal-tijaw. Il-rettur Borġ Kostanzi ma kienxem mana u aktarx li ma kienx mistieden f'Kastilja u tmexxija fostna lanqas ma kien hemm. Kulħadd kull min rriti attendi kellu kunftit ftit qabel is saba' fis-sala f'Kastilja fejn il-Prim Ministru jilqa' gruppi imda Tħalna, u Tħallna u sibna ruħna fost tlet ringiliet ta' siġġijiet imdawrin fit-tont. U dimna kellna mejda tal-kawba twila bis sidġijiet waraja u aħna stennejni għatim tela. Ftit wara daħal Mintov u miħaw daħlet truppa ta' politiċi u uffiċjali oljien oħra. Skiet perfett, xlif ċaqli ta' sidġijiet. L-ispunt ta' din il kienet xist arrija li kienet ħarġet miljonin modesta li kellna dik il-ħabta, meta konna għadna matħalnix fil-Malta Union of Teachers. dill għarrija li l-mintof moġbidux. Lil-ħafna minna u koll la sata toġobna u l assata t-ma toġobnix. Ma konnix nafu Il-prezidentana u jħet professuri għanzjani beda biex jitkellem. Iżda il-mikrofonu tijaw ma kienx miġawl. Mintof beda jitmezmez sar sforzi jħor biex il-mikrofonu jaħdem u l-istess il-kellim tkellem u man stemax. Mintov reġa beda meżmes e arra switxu u jibaxi rasu. Mattila darba issa li konna diġa demoralizzati il-mikrofonu ħadem u l-president għar li meta l-istaf ħarġ dik l arrija u għakin imsefer. Dan kien bizzejet għall istrateġija ta' Mintov. Rritjatina xnifmu li ma konnix nafu xe rritu. Beda biex għalinna li kella issir bidla kbira fl-Universita biex tiddaħal s sistema ħaddim student. U mux student ħaddim. Li beja ikonem rabta bejn id-dinja tax xol u id-dinja tal-istudju. Xi drabi minn tof beda jolli leħnu u jarġa baxxieh fix-xejn, jieqaf u jibda, ineħħin nuċċali, Is-sarraħ rasu fuq edeħ u jorok għajneħ b'sinjal ta' eja. Ma kienx id-diskors li zjed komplementus li għad smajt. Ma kienx possibli li u lan asta argumenta. Għal żazax bħali ġodda fl-istaf akademiku din kienet speċi ta' mamudija ta' dem. Xatta bħala sfida, kif ktibt fl-artikli fil-ġurnali, iżda ma kienit situazzjoni sabiħa. F'ċertu punt tad diskors twil tiegħu imbat min tof talabna namlulu rapport id detaljat fuq l-iskema l-ġdida li rrit id-daħal. U kellna nibatu ullu fi żmien qasir. Issa għam xaħat irrid jistaqsi xaħġa? Għalilla. Rreġa waqa silenzju kbir fil-kamra. It-tiqa ta' warajħ kienet miftuħa berraħ U għaluli li kienet taħti għal fuq il-mafkar ta' Manuel Demek. Murġib l-Demek emmek u jħet minna. Il-ministri u l uffiċjali u imdawrin in imdawrin miaw maqalux U għaddew il-ħin iħarsu lejna. U għahna konna edin nħarsu lejom. Lino Briguljo u mill-lecturer zazax u la biex jitkellem. Iżda min tof sejjer bid-diskors tijaw jisu mu ix jaraħ. Injoraħ. Lino kien għadu kiem talaq minn partijt la burrista fuq nuqqas taqbil. Ma naqblux miak aħna ma naqblux miak. Għajjat miaw minn tof. Issa, jek lek xaħġa, waqqaf parti talik. Parti talik waqqaf. Minti xtefimni, komplaj hambaq li mill-ħar fil-lira ma naqblux miak, ma naqblux miak. U hemm spiċċa l-intervent tal-ino. F'dik il-ħabta kien id bdiet id-drawa li studenti matul l sajf jingħataw xi xogħol manwali li għandu x'aqsam mal-istudju tagħhom fl-università. Il-ħsieb kien li bekk li studenti jidraw ix xogħol Ftit qabel mintof ġab l-argument kontra l fakultata tat li spiċċat imbad biex tneħħiet minn tal-qroq billi huwa qal li ma kienx hemm xogħol li jista' jagħti lill-istudent li kien se jsir assis. l student, li assis. student ta' teoloġija assis xogħol nista' nagħtih. Imur għaddeż iqarar mhux Għal. qal. il fakultat e ta' teoloġija ma kienx hemm posta fl-iskema ħaddim student. Ekku kol kien id-destin tal-istudenti ta' xenza u wis aktar tana tal-fakulta tal-arti. fdill l-istorja kollha bdejt nistħajjel li l nifsi u l, -l sħabi insibu mbjeg bħala poeti laureati, poeti tal-istat, nikdbu poet l poeżi għall okkazjoni feluq snin il-reġina bħal poet laureate inglis. Izdissa biex taqqat reġina inglisa lan askinat għada ir reġina ta' Malta. Il-razza tal-poeti, bħal-razza tal-kittiba kolla, kella tkun istinta fi zmin Bdejt newden, bejn bitċajt u bejn berrabja. Komplejna bil-ħin tal-mistoqsijiet, mill-fillira ta' warajja der il-professur Patri Andrew Vella tal-istoria. Raġel twajjeb tas-sew, tella seba' u stenna li mis li lu li jitkellem min għamillu sinjal Onorevoli, jien li l-istudju jkun marbut ma' xoll imma jkun aħjar ki nafu minn qabel xikun jsir. Bek l studenti kunu jistaw jina taw xol li tassaw jiswilom fl-istudju. Ftit kompla il-professur Vella bis-sempliċità kollha, kont fil-palazz tal-Inkwizitur, il-Birgu, u ma' erba studenti tal-istoria li ma' kienu edin jamlu xejn. Suppos kienu edin jaħdmu. Xintom ta' amlu xejn? Staqsejtom? Aħna studenti tal-istoria u għaleg batuna biex nikinsu il-palazz tal inkuzitur Imma ma' unxkupi, Għaluli. Ma' tistax għallura s-sir xaħġa l-bija n-organizzaw il-xola ħjar biex. Ma' kieniċ kelma kien hemm sikta kbira. Issa loċuħ li darru lejn il-professur Vella reġaw darru l-qoddim lejn Mintov. Kulħadd beda jistenna sajjetta. Mhux professur ħażin bissint int, imma ċittadin ħażin int. onorevoli ma febnix. Fimtek fimtek inajt U motivat politikament ukoll Għal Mintov Psaxna kbira ħafna. Tistenna li l-Prem-Ministru jkun jafem xkupe fil-palazz tal-Inkwizitoru kol? Le, muxek, ridnajt, muxek. Ertera, ertera. Patri Andrew vella jitriat, willa, laq, u aftit, u għal n-nertera mela, Nirtera F'dan il-kontest is-semmew l -skupi il ħtieġa li il professuri jinżlu mill-loli tagħhom u jikinsu. Come down from the high horse, come down, għax tkunu tifmu fis-suġġett u ma tkunu tafu xejn aktar għal mintof lil kulħadd. Jinġiel iknist il-klassi qabel ma l-istudenti al fdaqqa il-professur Bannister kim bnidem bravu twajjeb u ħiemet. Imma jekk ma jkunx xawn xogħol biżejjed għall-gradwati, mhux aħjar ikollok bnidem graduat bla xogħol milli bnidem mhux gradwat bla xogħol għetlu jien. F'daqqa waħda ratta pleħnu għalli. Jekk kint interessat fil-kultura tista' tiġi tagħtina daqqa Għanna ħafna attivitajiet kulturali. Il-kas tal-Università kien malu diġa. Wahedna fuq it ta' Kastilja. Kien jidher li Mintov kien deċiż se jgħamil. Il-pjan ta' tibdil kien l u din il-laqa kien biss laqa ta' konsultazzjoni formali. Il-laqa intemmetek u tof reġa sar b'nidem li jitbissem kalm kordjali. Sellimnielu lu uħa b'dejn ħafna minna u b'dejna nizlin imħawdin wis aktar minn meta tħalna għandu fis seba nies ftit minuti. Kelna namlulu rapport. Inżilna it tarraċ ta' Kastilja u grub zaħir minna inġbarna l-rasna madwar dun Peter Saracino nklot u ddim l tarġa. Kienem silenzju perfett u ma kien nis, kien tart fil-axija. Iħares lejna kienatem il-mafkar ta' Manuel Dimek bil-ktib fidu simbolu minsi tal-kurraċ. Konna Daniel Massa, Peter Vassallo, Joe Friggieri u jien. Issa s-sanamlu, ftit jawiz il-kolf daqqa. Bin minnkom jishti jahdem fu' universita' minissal u ddim sej kollu għal għalinna Dun -Peter. Konna deħlin fil-fazi tal-ambigwita ta' dan il-proċess kollu. Mintoff ma derx li apprezza l-ħtiġa li Malta tkejkna jkompli kollha l-Università tagħha u fi żmien qasir kien se jkollha tnejn. L-antika u l-ġdida kif l żmien jissejħu dik li kien fadal mill-Università fejn trabbejna u dik li ddikjarra mintof jum fost l-oħrajn l-Università tas Sew li kienet taħtiġ bidla u modernizzazzjoni. Iżda dan kellu jfisser żvilupp strutturali u mhux idħul ta' skema ħaddim student, aktar ta' nisel ċenis, skema li sa it-tant warbu stess. Riforma universitarja ma kella għatt tikkontempla li iż-żarma il-fakultajiet ta' teoloġija, ta' xċenza u tal-arti. Reforma kella s Il-kunċet tal-istudju ma kellux jiġi identifikat mal-kunċet dejja ta' l-utilitarianizmu, kelma kumplessa li sabdet tintuża ħafna u jinktibt ħafna fil-gazzetti biex niprofa, nesplora s-sens tagħha. L-utli u kol ma jibni soċjetà tajba. Fu kollox, riforma universitarja kella tinħadem bi kriterji akkademici mill-akkademiċi u mhux mill-gvern. Radio 101 għadu kif semmalkom silta oħra minn Fury li ma jinxfux. Tifkirit bejn l-1955 u l-1990 ta' Oliver Friggieri. Dan il ktieb u pubblikazzjoni tal-Klab Kodba Maltin. Sakem nerġew nil-taqaw għas-silta li mis, dan huwa Manuel Kauki li ixteqilkom il-arri tajjeb. thank you